Qafsa ta' qalb li dak li tkun armaj ta' żminijiet tal-ġimgħa mqazza trid terġa' żżarmah. Dan kien kliem is-sagristan tal-kolleġġjata ta' Marija Bambina fin-Naxxar, Godwin Gawċi. Is-sagristan Naxxari qal li meta kważi ntrama d-Damask iswed mal-kolleġġjata, ittieħdet id-deċiżjoni li jiżżarma u jintrefa f'postu. Dis-sena sfortunatament kif bdejna narmaw id-Damask fl-aħħar kważi kif lestejna d-Damask bdejna li għalaqna l-Knisja. U f'moħħna bdejna ngħidu nħalluh id-Damask ma nħalluhx. Kif ħarġet id-direttiva li l-Knisja fil-ħamsi xirka u l-ġimgħa kbira ħad tkun magħluqa, sfortunatament kellna nżarmawh qafsa ta' qalb, tibda taqla d-Damask fi żmien il-ġimgħa kbira, fil-ġimgħa tad-duluri titwi d-Damask u tarfaw f'postu. Bdieqa s-sagristan qal li f'ħamsi xirka s-soltu l-Knisja tkun imballata bin-nies għas-seba' visti. Huwa qal li l-unika post fejn trama huwa l-artal fejn qed issir il-quddies b'mod virtwali. Dik li inti tidħol fil-Knisja u ssib inti tidħol waħdek, tiftaħ ġiex bibien u l-Knisja vojta taf lilhom il-ġimgħa kbira u ssiba vojta, tħoss qafsa ta' qalb. F'dan iż-żmien, in-naxxarin jarmaw il-kandilabru li fih 15-il xema kannella li soltu jitpoġġa fuq l-artal, iżda din is-sena ma ntramax. It-tradizzjoni hija li x-xemat ta' dan il-kandilabru msejjaħ Barabbas jintfew waħda waħda, u mbagħad l-aħħar xema tibqa' mixewla sabiex f'Sibti Lajt tixel il-blandun. Intant, ġimgħatej fuq Lajt in-naxxarin kienu se jiċċelebraw is-sena minn mindu l-parroċċa saret kolleġġjata. Dawn il-festi ġew posposti għal aktar tard. Aħna għas-sena d-dieħla ġifieri li wink forward li nibqgħu nippreparaw lestu l-affarijiet li hemm bżonn u jalla jiġi żmien li naġgħu. Narmaw il-Knisja kif kienet kun armata u ngawdu għal ġimgħa kbira. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.